Hekk kif il-Knisja Kattolika qed tipprepara għaż-żmien liturġiku tar-Randan, nixtiequ nafżawkom li l-Arċidjoċesi ta' Malta se tiċċelebra l-Erbgħa tal-Irmiet b'mixja penitenzjali bejn il-parroċċi ta' Ħalsafi u dik ta' Żurrieq. Il-mixja tibda mill-Knisja tal-Konverżjoni ta' San Pawl f'Ħalsafi u tintemm fil-Knisja Arċipretali ta' Santa Katerina ġewwa Żurrieq, fejn l-Arċisqof se jiċċelebra qudiesa mal-ġemgħa. Kulħadd mistieden għal din iċ-ċelebrazzjoni djoċesana li se ssir fil-5 ta' Marzu fis-6 ta' filgħaxija. Aktar dettalji fuq jublew.mt. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Il-Vanġelu ta' San Mark illum Ġesu jgħidilna li nirċievu għal 100 darba aktar meta aħna se nimxu warajh, se nħallu kollox għalih. F'kull stat ta' ħajtek, mhux biss naħda norbtuhom dal-affarijiet mal-vokazzjoni reliġjuża, imma anke iż-żwieġ huwa vokazzjoni. Kull stat tal-ħajja tagħna hija sejħa, meta aħna qed nimxu fis-sejħa li għamlilna Ġesu, aħna se nirċievu għal 100 darba aktar dak li huwa iwedna. Ejjew għalhekk dawn il-ħsibijiet narfu ħtijietna ħa niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marja Dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Għatina mulej li d-dinja timxi skont l-ordni tiegħek għal paċi tagħna u li l-Knisja tiegħek tqimek ferħana fis-sliem b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Bin Sirak. Min iħares il-liġi ikun qed jagħmel kotra ta' offerti. Min iħares il-kmandamenti jagħmel sagrifiċċju ta' sliem. Min ipatti l-ħniena għal ħniena ikun qed iressa offerta tal-qmuħ u min jagħmel karità ikun qed joffri sagrifiċċju ta' tifħir. Joġob lil mulej min iżomm il-bogħod mill-ħażen u jħallas għal dnubietu min jibqa' l-bogħod mill-inġustizzja. Tidirx quddiem il-mulej bidejk vojta, dan kollu għandu jsir minħabba l-kmandament.
L-offerta tal-ġust tikkonsagra l-artal biż-żejt u l-fwieħa tagħha titla' quddiem l-għoli. Is-sagrifiċċju tal-ġust jilqgħu il-mulej u t-tifkira tiegħu ma tintesix. Agħti ġieħ lill-mulej bidejk miftuħa u toffrix bitqanċiċ mill-bikri. Kull għotja tiegħek agħtiha bil-ferħ u agħti l-xhur tiegħek bil-qalb. Agħti lill-għoli skont ma taku b'qalb kbira skont ma ssib f'idejk. Għax il-mulej jrott lura u jħallsek 7 darbiet aktar. Tippruvax ixxaħmu għax ma jilqax dak li toffrilu. U sserraħx rasek fuq sagrifiċċju inġust għax il-mulej mħallef u ma jħarisx lejn luċuħ. Il-kelma tal-mulej. Inraddu ħajr lil Alla. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Il min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Iġimgħu il-ħbibi qudiemi li jagħmlu patt miegħi bis-sagrifiċċju. Iħabbru smewwiet il-ġustizzja tiegħu għaliex Alla nnifsu jagħmel il-ħaqq. Min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Isma' poplu tiegħi għax se nitkellem, Iżrael għax se nixhed kontrik. Jien Alla tiegħek ma nċafrekx għas-sagrifiċċji tiegħek, il-vittmi tiegħek maħruqa huma dejjem qudiemi. Jien min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Agħti l-Alla sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr u rott lill-għoli il-wedjiet tiegħek. Min irodli sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr dan isebbaħni lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Infaħrek, Missier, Sit is-sema u l-art, għax int dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien qabeż Pietru u qal lil Ġesu: Tajjeb, aħna ħallejna kollox u ġejna warajk. Qallu Ġesu: ngħidilkom li fost dawk kollha li minħabba fija u l-Evanġelju jħallu lil darhom jew il-ħuthom jew il-ommhom jew il-missierhom jew l-uliedhom jew l-għelieqi tagħhom ma hemm ħadd fosthom li minn issa f'din id-dinja stess ma jirċivix għal 100 darba iktar djar, aħwa, subin u bniet, ommijiet, uliet u għelieqi flimkien ma' persekuzzjonijiet u l-ħajja ta' dejjem fi żmien li ġej. U ħafna li huma tal-ewwel jiġu tal-aħħar u tal-aħħar jiġu tal-ewwel. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Nisimgħuha ta' sikwit fir-riklami li nirċievu biex ninvestu l-flus u ninvestu u naraw kif nagħmlu biex inkattru l-ġid. Imma mbagħad jgħidulna il-passat mhux garanzija tal-futur. Ġifieri mhux qed jgħidilna ismek fil-passat irċevejt tant maxijiet u tant benefiċċji, mhux bil-fors hekk issa fil-futur. Però Ġesu il-garanzija tiegħu hija garanzija sigura, kostanti u dejjem. U jekk qiegħed iwedna llum bil-100% hekk se jibqa' jagħmel. Però tinsewx li l-weda ta' Ġesu ma tispiċċax biss meta jgħid u jirċievu għal 100 darba aktar u dik il-lista kollha, imma jgħid ukoll flimkien ma' persekuzzjonijiet u l-ħajja ta' dejjem fi żmien li ġej. Anke dak li itellifna,
anke dak li lna jweġġana. Ġesu qed jgħidilna dan m'intomx se tkunu ħielsa minnu, intom li ġejtu warajja, intom li ħallejtu kollox, għax fuq kollox kien Pietru li qallu l-Ġesu qallu waħna issa li ħallejna kollox, x'se nieħdu? U Ġesu qallu x'se jieħu għal 100 darba aktar, imma qallu wkoll mal-persekuzzjoni u l-ħajja ta' dejjem. Lil Pietru wedu wkoll li se jkollu d-diffikultajiet, se jkollu dak li huwa diffiċli f'ħajtu. U allura rridu aħna nilqgħu kollox minn idejn Alla, però dejjem b'moħħna mistrieħ li l-garanzija tiegħu hija garanzija nerġa' ngħid kostanti li tibqa' u li ma tqarraqx bina. Mhux se jgħidilna ħaġa u jtina oħra, mhux se jgħidilna li se jtina daqshekk imbagħad jagħmel mod ieħor jew jaqta' fin-nofs. Le, jibqa' magħna u jibqa' għalina. Aħna min-naħa tagħna rridu tassew kontinwament induru lejh. U għalhekk anke l-ktieb ta' Bin Sirak fl-ewwel qari qiegħed jgħidilna x'jiġifieri li inti tagħmel is-sagrifiċċji lil mulej, li inti tobdi, li inti tipprova kuljum iktar tersaq lejn Alla l-imbirek. Mhux tobdi biex tkun bravu jew brava, mhux tagħmel is-sagrifiċċji għax Alla għandu bżonn xi ħaġa minn tagħna, xejn minn dan. Imma meta qegħdin nagħmlu s-sagrifiċċju, meta qegħdin nuru lilna nfusna quddiem Alla, hemmhekk aħna se niggwadanjaw, aħna se mmorru aħjar. Għalhekk il-mulej jgħidilna irott lura u jħallsek 7 darbit aktar. Imma ra kif tispiċċa l-ewwel qari. Tippruvax ixxaħmu għax ma jaqbillekx, għax ma jilqax dak li toffrilu, u serraħx rasek fuq sagrifiċċju inġust għax il-mulej mħallef u ma jħares lejn l-uċuħ. Ġifieri aħna il-mod kif qed nersqu lejn Ġesu, il-mod kif aħna nobdu u nagħmlu sagrifiċċji mhux biex inxaħmu lil Alla l-imbirek, mhux biex bħal kieku niżolqulu u ngħidulu qed tara għamilna dak, għamilna hekk. Le, imma x'nemmnu li huwa hu dak li jmexxina għax huwa l-imħallef ġust. U għalhekk ir-relazzjoni tagħna miegħu mhix ta' negozju intik u ttini, imma hija relazzjoni ta' ħbiberija. Ta' ħbiberija sinċira. Jiena nemmen li inti tmexxi ħajti għal ġid tiegħi. Ejjew issa flimkien aħna impoġġu t-talb u x-xewqat tagħna quddiem Alla l-imbirek. Niftakru fil-Papa, fil-Mart tiegħu biex il-mulej jieqaf miegħu, kif jieqaf il-mulej nitolbuh ma tant morda oħra, ma tant nies li qegħdin ibatu biex jarfu li Alla l-imbirek il-mulej qiegħed magħhom f'dawn il-momenti diffiċli. Nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej. U nitolbu ħafna għal-mexxejja tal-ġnus biex il-mentalità tagħhom tinbidel fil-mentalità tal-Alla l-imbirek li mhux qed jara u jqis dak li se jieħu minn għandna, imma jifhem li jrid jagħtina lura dak li hu għal-ġid tagħna. Nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej. U nitolbu ħafna għal kull min mġarrab fil-ħajja. Il-morda kif diġà tlabna għalihom, imma hemm ukoll tiġrib ieħor li tant nies jgħaddu minnu.
نطالبوا عليهم نفتكروا فيهم بش المولاي دايم يقولوا الكلمة تالصبر تالفرج وتالقوة عليهم نطالبوا. اسمعنا نطالبوك مولاي، ونطالبوا قال علينا بشحنا ما ننnegozjawx مالا الامبيرك tajtni tajtek tajtek tajtni imma nejxu f'relazzjoni ta' mħabba b'garanzija li hu imexxi ħajjitna għal ġid tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' dan it-talb li aħna qegħdin impoġġu quddiemek b'sinċerità, b'umiltà, b'imħabba sħiħa. Int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jissa kollox. Lej minn idejk sagrifiċċju għat-tifħiru glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla inti tatina l-ġid tal-art biex minnu nġibulek l-offerti tagħna u inti tilqaħħom għax taf li aħna noffruhomlok bħala għaddejja mogħtijin għas-servizz tiegħek. Fil-ħnina tiegħek għamel li bħalma dawn l-offerti jiswew ta' mertu għalina quddiemek, hekk ukoll insibuhom ta' ġid biex niksbu l-premju tas-sema bi Kristu Sidina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullu mkien irroddulek ħajr bibnek l-Aziz Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih inti għamilt kollox, li jint battulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marija Verġni u għattem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmin għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennulek. Qaddis. Qaddis, Qaddis, muli Alla ta' għeżerċti, ismewiet u għart mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli ta' smewiet, imbirek minn ġej fi semil mugej. Osanna fl-oli ta' smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, intlajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs rat il-ħajr qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' ratt il-ħajr, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru jmewtijek mulej, inxandru bil-ferħ għaw minn tijak, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u jroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien l-eżiż tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini Mqazza l-Om Talla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San George Preka, l-Beati Maltin u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla, Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna l-mulej Ġesu u ridna ngħixu tas-sew ta' wliedu ta' aħwa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-min u ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għaliex tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li int trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Ejjew mill-qalb insellmu u nagħtu l-paċi l-xulxin l-aħwa. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħin aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nejdu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tmajtna mulej bl-ikel li salvana, is-sagrament li bih fil-ħnina tiegħek tajjixna fuq dil-art, fit-tiba tiegħek kamel li permezz tiegħu ikollna sem fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkin Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr l-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Mulej, ħenna l-Papa Franġisku b'mod partikulari f'dan il-mument ta' djufija. Għatih is-saħħa sabiex ikompli jaqdi l-Knisja tiegħek b'imħabba, umiltà u dedikazzjoni u jkun ta' tama għal kull min qed ibati. Mexxi bl-ispirtu tiegħek lil min qed jieħu ħsieb saħħtu bi Kristu Sidna. Amen. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana isma tal-tana ħlesejna u għafmana, glorja għal-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mikbidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik isma tal-tana, dak li twilet għalina li tikun ibnek bħalna. O Ġesu, għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erbieħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u għereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek, tiġi saltnatek ikulli tint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrina d-nubietna bħalma naħfru minn uħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa
مبارك الفرات tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-dubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbieħ kollha u għajn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulit int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfrug minnu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa,
مبارك الفرط tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmarra itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmarra itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbieħ kollha bejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmarra itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmarra itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmarra itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmarra itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmarra itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmarra itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmarra itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmarra itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmarra itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbieħ kollha bejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu kien mob bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmarra itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmarra itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmarra itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek
Ġesu. Qaddisa Marija Omalla, itkopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omalla, itkopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omalla, itkopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omalla, itkopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omalla, itkopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omalla, itkopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omalla, itkopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-tana, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina għal dnubietna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minn ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkejnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omalla, itkopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkejnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omalla, itkopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkejnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omalla, itkopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkejnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omalla, itkopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkejnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omalla, itkopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkejnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omalla, itkopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkejnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omalla, itkopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkejnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omalla, itkopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkejnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omalla, itkopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkejnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omalla, itkopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.
Marija Santissima, urina li inti omna li kismat tal-btana, dak li twilet għalina rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Ħulġenna l-erbeħ kollha wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik, Sultana, Om tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik. Lilek ngħidu għaliex aħna u li teva, lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu b'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħnina. Urina wara dan it-turfnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni, Marija. Skont il-fema tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikulli titint kif fis-semek da fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina l-lum għafrin dan nubietna, bħalma naħfru minn uħat jarina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itkob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristus mana. Kristus mana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itrop għalina. Imqazza Alla. Itrop għalina. Qazza xebba ta' xbejbiet. Itrop għalina. Om ta' Kristu. Itrop għalina. Om il-Knisja. Itrop għalina. Om tal-ħnina. Itrop għalina. Om tal-grazzja talla. Itrop għalina. Om muxebba. Itrop għalina. Om mit-tama. Itrop għalina. Om li zjed safja. Itrop għalina. Om li zjed nadifa. Itrop għalina. Om bla teba. Itrop għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itrop għalina. Om tal-aġeb. Itrop għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itrop għalina. Om ta' min ħalaqna. Itrop għalina. Om ta' min salvana. Itrop għalina. Xebba kollok għaqal. Itrop għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itrop għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itrop għalina. Xebba kollok seta. Itrop għalina. Xebba kollok ħnina. Itrop għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itrop għalina. Mera tal-qdusija. Itrop għalina. Tron tal-erf. Itrop għalina. Bidu tal-ferħ tana. Itrop għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itrop għalina. Amara ta' kull grazzja. Itrop għalina. Amara ta' kull tiba. Itrop għalina. Warda mistika. Itrop għalina. Torri ta' David. Itrop għalina. Torri ta' Lavorju. Itrop għalina. Dar ta' Deb. Itrop għalina. Arka tal-Aqda l-ġdida. Itrop għalina. Bib ta' sema. Itrop għalina. Kewba ta' filodu. Itrop għalina. Saħħa tal-morda. Itlop għalina. Ken tal-midinbin. Itlop għalina. Faraċ tal-migranti. Itrop għalina. Faraċ tal-insara. Itrop għalina. Sultana tal-anġli. Itrop għalina. Sultana tal-patriarki. Itlop għalina. Sultana tal-profeti. Itlop għalina. Sultana tal-apostli. Itrop għalina. Sultana tal-martri. Itrop għalina. Sultana tal-konfessuri. Itrop għalina. Sultana tal-verġni. Itrop għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlop għalina. Sultana mnissa mingħajr l-ewwel teba. Itlop għalina. Sultana tar-Rużarju, Sultana mtella s-sema. Itlop għalina. Sultana tar-Rużarju mqaddes. Itlop għalina. Sultana tal-familja. Itlop għalina. Sultana tal-paċi. Itlop għalina. Ħarruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Aħfrigna nitorbuk mulej. Ħarruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Ismana nitorbuk mulej. Ħarruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu.
Ħatilina għaddeja tijek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni u l-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidina. Amen. Sammik l-Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida u kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik, ħarries tal-feddej, warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult, Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Alla għandna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paolo Sirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.